Il-kumpanija SR Techniques hija xhieda ċara ta' investiment li kien maħsub biex verament joħloq valur miżjud fl-ekonomija tagħna. Investiment li twieled fl-2010 f'settur li ħoloq Gvern Nazzjonalista. Il-ġimgħa filgħodu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia żar il-hangar tal-SR Techniques f'Ħalsafi bħala parti mill-attivitajiet tal-Partit Nazzjonalista marbuta ma' jum il-ħaddiem. Mal-wasla tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista intlaqa mill-General Manager Arthur Magri kif ukoll mill-Viċi President Daniel Gallia. Adrian Delia sostna li dan huwa investiment li issa wasal fl-10 sena tiegħu. Dan meta 10 snin ilu kien Gvern Nazzjonalista li witta triq sabiex illum il-ġurnata SR Techniques tħaddem madwar 300 ħaddiem. Permezz ta' dan l-investiment irnexxina niġbdu lejn pajjiżna investituri ġodda u għalhekk hemm bżonn li dan is-settur ikompli jissaħħaħ. Irridu naraw ukoll li l-ħaddiema tagħna ikunu attrezzati għax dak li huwa l-istitut tal-MCAST qed joħloq opportunitajiet ta' talim, imma ovvjament irridu proċessa kemm jitalmu ħalli jkunu up to scratch. Adrian Delia kellu l-okkażjoni li jiltaqa' mal-ħaddiema ta' din il-kumpanija fejn innota kif 25 ġurnata dawn it-tekniċi iżarmaw ajruplan jiċċekkjaw biċċa u jagħtu l-assigurazzjoni li jkun lest għal titjira oħra. Interessanti però wkoll fuq bażi umana l-abbilta ta' teamwork dal-grupp ta' nies 20-25 ruħ qed jaħdmu ġol-konfini ta' ajruplan f'ħin limitat u jtella 10,000 sija ta' xogħol f'25 ġurnata flimkien, s-saħħa tat-teamwork illi meta taħdem flimkien jirnexxielek tagħti prodott verament eċċellenti. Preżenti għal din iż-żjara flimkien ma' Adrian Delia kien hemm id-deputat nazzjonalista Karl Guder, il-President ta' Solidarjetà Ħaddiema Partit Nazzjonalista Ivan Castillo, il-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Frank Psajla u David Stellini, kif ukoll numru ta' kandidati għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. L-ewwel ta' Mejju qed ikun infakkar fl-isfond ta' tħassib kbir dwar il-pjan ekonomiku tal-Gvern, partikolarment wara li ċifri uffiċjali tal-NSO ikkonfermaw li d-deficit irdoppja u l-għajta tas-surplus sfumat fix-xejn. Skont l-NSO fl-ewwel 3 xhur tas-sena id-deficit spara l fuq u laħaq il-134 miljun euro. Dan l-iżbilanċ fil-fond konsolidat ikopri l-perjodu minn Jannar sa Marzu 2019. Iċ-ċifri juru fost l-oħrajn li komplet tisplodi in-nefqa tal-Gvern fil-waqt li d-dejn żdied bi 42 miljun euro.